L-eks deputat nazzjonalista Karl Guder ikkonferma li se jkun qed joħroġ għall-irwol ta' Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Guder ikkonferma mat-Times fil-ħarġa tagħha tal-ħadd li jinsab interessat fil-kariga it-tieni l-ogħla fil-ġerarkija tal-Partit Nazzjonalista. Kien One News li żvela isem Karl Guder il-ġimgħa li għaddiet. Dakinhar One News irrapporta kif fil-kuruturi tad-Dar Ċentrali kien diġà qed jissemma Guder. L-eks deputat mexxa il-kampanja ta' Bernard Gregg fl-aħħar elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsili Lokali u attwalment imexxi il-medja tal-partit u kien sar membru parlamentari permezz ta' co-option fi żmien Gonzi PN. Bekk Karl Guder jistenna li jkun is-suċċessur ta' Michael Piccinino li ħabbar li se jirreżenja ġimgħa ilu mal-istess Times u biħsiebu joħroġ fuq Raba Distret fl-elezzjoni ġenerali 3 snin oħra. Dan anke kien sigriet magħruf li Piccinino kien fuq żaq ħafna minn dawk li amministraw tassew fil-Partit Nazzjonalista. Il-Gazzetta Kulħadd flimkien ma' One News fil-bidu ta' din is-sena kienu żvelaw kif fil-Partit Nazzjonalista ilu jinħem appjan biex wara l-elezzjonijiet ta' Ġunju jittajjar mill-kariga li fl-imoddi kienet okkupata minn persuni bħal Joe Saliba, Austin Gatt u Lorenz Gonzi. Piccinino tkellem mat-Times u tal-istorja li hu se jitlaq għax qal li se jkontesta l-elezzjoni ġenerali avolja u magħruf kif sa ftit snin ilu din il-pożizzjoni kienet okkupata wkoll minn Chris Sajt fl-istess waqt li kien deputat parlamentari. L-iskuża ta' Piccinino ma niżlitx ma' kulħadd għalinna fl-aħħar jiem sors minn ta' ġewwa fid-Dar Ċentrali.